Issa ddew 60 mit-tieni protesta li saret mill-bdiewa fejn matula ġew ppreżentati sensiela ta' proposti sabiex il-Gvern jindirizza immedjatament l-isfidi li qed jaffaċċjaw. Iżda minkejja li f'żewġ okkażjonijiet il-bdiewa wrew ir-rabbja tagħhom kollox jindika li l-Gvern weħel u għadu m'għamel xejn. Mistoqsi dwar dawn il-proposti, il-Ministru responsabbli mill-Agrikoltura Anton Refolo qal li dawn għadhom qed jiġu diskussi. Tant illi sa issa jidher li ma ntlaħaq l-ebda qbil mal-bdiewa. Dan minkejja l-ħafna kliem sabiħ min-naħa tal-Ministru. Nagħmlu dak li hu l-aħjar għall-bdiewa raħħala tagħna. Tieħdu xi azzjoni minn issa? Qegħdin niddiskutuhom u naraw x'inhu l-aħjar għalihom. U żgur se jinsibu soluzzjonijiet. X'aħna gvern ta' soluzzjonijiet. Sadu ma sar xejn hekk. Mixin qudiem. Il-proposti li ġew preżentati lill-Gvern għandhom l-ewlien li tittaffad daqqa li diversi liġijiet qed jikkawżaw. Dan apparti li qed jappellaw biex il-prodott lokali jkun stmat hekk kif ammont kbir ta' frott u ħaxix qed jiġi importat minn pajjiżi terzi li jużaw fertilizzant li ilu l-inqata mill-Ewropa tal-inqas 30 sena. Il-bdiewa għamlu wkoll talba ċara biex l-awtoritajiet jisimgħu dak li huma qed jgħidu u biex meta tkun se tgħaddi xi liġi huma jkunu ikkonsultati, hekk kif huma jafu sew dak li qed jiġri f'dan is-settur.